Agostin li huwa l-ilma u l-ossiġnu twaddih ġodan is-sabun. Dan huwa wieħed mill-esperimenti edukattivi li sar fit-tnedija tad-9 programm edukattiv ta' Esplora għas-sena skolastika li ġejja. Il-kap ta' Esplora Olaf McKay qal li din is-sena l-programm tal-edukaturi tfassal apposta biex jipprovdi għodot edukattivi u innovattivi. Irrimarka li din is-sena qed issir enfasi fuq temi kritiċi bħas-sostenibilità, l-innovazzjoni diġitali u l-karriri fis-suġġetti tax-xjenza, l-inġinerija, it-teknoloġija u l-matematika STEM. Rammirat għall-edukaturi biex jiġu hawnhekk u jkunu jistgħu jqattaw ħin mal-istudenti b'mod prattiku fejn tidħol ix-xjenza. Lan tagħna huwa li nrawmu u nqajmu lis-suġġetti STEM biex dak li jkun fil-prattika u hands-on hawnhekk ġewwa l-Esplora jitħajjar jieħu aktar dawk is-suġġetti. Is-Sur McKay qal li l-workshops tfasslu b'mod li jimxu jitfit mal-kurrikulu nazzjonali bilan li l-kontenut provdut jikkumplementa t-tagħlim fil-klassi. Ħabbar inizjattiva ġdida, il-membership card esklusiva l-edukaturi li toffri aċċess matul is-sena għall-Esplora u għal attivitajiet tematiċi. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima u s-Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ Keith Azzopardi-Tanti qalu li bħala pajjiż iridu nagħtu l-opportunitajiet u l-għodda lill-edukaturi bilan li tfal jilħqu l-potenzjal tagħhom. Irrimarkaw li la darba hemm niċeġ ġodda li tfal jistgħu jimirħu fihom huwa kruċjali li minn età żgħira jibdew jitrawmu fihom. Tal-istess fema, il-Segretarju Permanenti fil-Ministeru għall-Edukazzjoni Matthew Vella li qal li meta fix-xhur li ġejjin se tibda riforma fuq il-kurrikulu, l-Esplora se tkun konsultata f'din il-bidla flimkien mal-edukaturi, il-ġenituri u l-istudenti. Il-programm jinkludi 7 wirrijiet interattivi, 23 workshop hands-on, 17 l-esperjenza fil-planetarju u 2 workshops għall-edukaturi.